Gianni Aġus ta' 74 sena qed ikun akkużat li prova joqtol żewġ uffiċjali tal-Pulizija f'Taġorni u qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u qed jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-każ li xokkja pajjiż seħħ nhar il-ġimgħa 24 ta' Lulju, meta l-ħabta tal-10:30 ta' filgħodu Gianni Aġus allegatament beda jeddet 4 ħaddiema tal-kostruzzjoni u sussegwentament ta' nar bitħa interna illi hija tiegħu fejn dawn il-ħaddiema kienu mdendlin madwar żewġ sulari bikrejn. Kien f'dak il-mument li sejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili u anka pulizija mir-Rapid Intervention Unit sabiex jikkontrollaw is-sitwazzjoni f'Telet Birkirkara f'Taġorni. L-Ispettur Stephen Gulija spjega li l-ħaddiema nfurmawhom illi kien Gianni Aġus li tan-nar, iżda ħuh George kien dak illi mar jimla tank bil-petrol minn pompa li tinsab viċin ir-residenza. Fil-fatt l-Ispettur spjega li George Aġus kien fir-residenza tiegħu li tinsab bis-serba bibin il fuq minn fejn seħħ il-każ fil-waqt illi Gianni Aġus kien fir-residenza fejn ingħata n-nar. B'hekk il-Pulizija bdew isejħu l-Gianni Aġus sabiex joħroġ mir-residenza tiegħu fejn spjega li ma setgħux jaċċessaw il-post minħabba raġunijiet ta' sigurtà u l-fatt illi Aġus anka kellu fil-pussess tiegħu 6 armi tan-nar. Inizjalment ġie arrestat George Aġus illi kien fil-post b'mutur akkużat li kien kompliċi ma' ħuh. Sussegwentament saru numru ta' tentattivi sabiex Gianni Aġus joħroġ mir-residenza tiegħu anka minħabba li kien hemm periklu tan-nar, iżda dan ma bedix jikkomunika mal-Pulizija. Kien f'dan il-ħin meta l-uffiċjali illi fosthom kien hemm Omar Sharif daħlu fir-residenza fejn ġie sparat l-ewwel tir li laqat lil Sharif fon u kuxtejh bil-konsegwenza li hu u kollega tiegħu inqabdu fil-bitħa tar-residenza. Imbagħad issejħu l-Pulizija mit-taqsima tar-Rejati Maġġuri u anka l-SIU. Eventwalment uffiċjal tal-SIU daħal fir-residenza b'xield qudiemu u Gianni Aġus spara t-tieni tir illi mhux biss laqat lix-xield imma anke l-Johan Vella illi kien fuq barra tar-residenza bil-konsegwenza li weġġa serjament u għamel xi ħin anke jissielet għal ħajtu. Wara siegħa u nofs ta' negozjati, Aġus ċeda l-armi tiegħu u ħareġ mir-residenza fejn ġie arrestat u akkużat bi ħruq u attentat ta' qtil ta' żewġ uffiċjali tal-Pulizija. Huwa ingħata l-assistenza medika u tieħed fl-Assa ta' San Ġiljan u wara fid-depo tal-Pulizija fil-Furjana. Gianni Aġus qed ikun akkużat bi 12 kap ta' akkuża. U qed ikun akkużat fost l-oħrajn li ma ħares liċenzja li ngħatat lilu mill-Korp tal-Pulizija brabta ma' centers u revolvers illi kellu fir-residenza fil-fatt instabu 4 centers u 2 revolvers u anka wkoll illi prova joqtol 2 uffiċjali tal-Pulizija li huma fis-servizz pubbliku fost numru ta' akkużi oħrajn. Gianni Aġus qed iwieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. U qed ikun akkużat ukoll li kellu ħsieb li joqtol lil Omar Sharif u Johan Vella li mingħajr ħsieb ipprova jagħmel ħsara fuq is-saħħa tagħhom li kien vjolenti ma' uffiċjal pubbliku li jeddet użam kontra l-volontà tiegħu il-Sharif li ta' nar maħżen li sparatiri ta' nar 20 metru biżbot minn żona abitata u li ma żammx armi jew munizzjon f'post sigur. L-akkużi nstemaw quddiem il-Maġistrat Ġanella Karwana Busuttil b'Aġus kellu jassisti avukat tal-għajnuna legali.